Matul is-sena kollha Għawdex u bla dubju djamant f'nofs il-Mediterran b'xeni mill-isbaħ f'kull fejn tħares. Iżda dal-jumejn kien hemm xeni mill-isbaħ u rari fil-wied ta' Marsal Forn Għawdex. Dan hekk kif 12 ċinju rari niżlu hawn biex jistrieħu wara li ħarbu mill-kesħa mhux tas-soltu f'parti oħra tal-Ewropa u sabu kien f'pajjiżna. Mijiet ta' nies bejn l-ewwel tas-sena u tnejn marru biex igawdu dan l-ispettaklu mhux tas-soltu u jagħtu titwila lil dawn l-asafar kbar. Bit-toroq tal-madwar litteralment jispiċċaw iġġamjati bit-traffiku. Iċ-ċinji jinsabu fir-riserva artifiċjali li hemm f'dan il-wied u li wara x-xita tal-aħħar ġimgħat tinsab mimlija sax-xifer fl-ilma. Fuq il-post spikkat preżenza ta' membri tat-taqsima tal-ALE tal-Pulizija li qed isegwu s-sitwazzjoni biex jiżguraw is-sigurtà ta' dawn l-asafar u li ma jkun hemm l-ebda abbużi. BirdLife Malta qalet li tinsab f'kuntatt kontinwu mal-awtoritajiet u qed issegwi l-ħin kollu dak li qed jiġri. Iċ-ċinji 4 adulti u 8 tifrieħ x'aktarx waslu Għawdex il-ħadd fl-ewwel tas-sena. Għawdex